Inselmulkom u nilqawkom għal Premju Servizz bid-bissima Quiz, grazzi għall-MCCAA. U maħna għanna l-Ramon. Kif int Ramon? All right, mux ħazin, grazzi. U għawnek għedin fħanut tal-computers u electronics. Ħantek situazzjoni. Mela jieġi klient il-ġimma li għaddit stess ikun għadu kemm jixi mobile, jġibulek bil-kaxxa u bil-irċevuta b'kollox. Issa dan jgħidlek il-mobile mhux qed jiexalu. X'tagħmel inti? Mela, ovvjament, pala proċedura, ħna ma nistax naqbdu nibdulu there and then. Nibatuħ il-technical tagħna biex jiċċekkja hekk sar xi accident fuq, xi damages. Once li konfermaw illi ovvjament dan huwa genuine, kas genuine, jibdlu ovvjament għax ikun għadu fil-bidu tal-garanzija tiegħu. Ġifieri jekk ikun genuine tibdlulu there and then. Yes. Tajba!